Ersaq fil-Qrib biex nistaqsi jekun ċtassi fina ta' nasi fejk. Mhux il-bogħod għajdli fil-pran dil-mistoqsija bis-salik. Ersaq fil-Qrib biex nistaqsi jekun ċtassi fina ta' nasi fejk. Mhux il-bogħod għajdli fil-pran dil-mistoqsija bis-salik. Meta nibda naħseb dan iż-żmien li għaddej jiġri għattar mir-riħ. Nibda naħseb xi tip ta' melodija biex inwassallek mistoqsija. Kif qed ħossuk li ftit qed nofrilek ħajja mingħajr ripit, mingħajr restrizzjoni m'hemmx konfużjoni għal ħajja mingħajr umiljazzjoni. Meta nkunu jien u hemm tlaqgħu għalli nkunu tnejn flimkien, tistax id-dinja ssir hemm u kollox xi qal jisir imien. Flimkien nikbur stejjer kbar li jixalu daqs dak l-akbar nar. Labat meta kun nat nazar wasana anġu din id-dar. Ersaq fil-Qrib biex nistaqsi jekun ċtassi fina ta' nasi fejk. Tmux il-bogħod għajdli fil-pran dil-mistoqsija bis-salik. Ersaq fil-Qrib biex nistaqsi jekun ċtassi fina ta' nasi fejk. Tmux il-bogħod għajdli fil-pran dil-mistoqsija bis-salik. Il-bibin xuftejna xarbu bil-ma frisk. Parstek fissirt li xitrittajt. Memori la minna mantu l-sajf. Fuq muġurti bit bissima sejna l-kesfa ta' ziffa fina. Fuq tal-linja biex umurru l-bajja fejn ħadna birra u għabdejna bħajja. Meta nkunu jinu intla u għalli nkunu t-nej funkin. Tistax id-dinja s-sirin u kollu xaħi s-sirinit. Flimkien nikbur stejjer kbar li xalu daqs dak l-akbar nar. Labat meta kun nat nażar wassana hawn ġu din id-dar. Ersaq fil-Qrib biex nistaqsi jekun ċtassi fina ta' nasi fejk. Tmux il-bogħod għajdli fil-pran dil-mistoqsija bis-salik. Ersaq fil-Qrib biex nistaqsi jekun ċtassi fina ta' nasi fejk. Tmux il-bogħod għajdli fil-pran dil-mistoqsija bis-salik. Let's see.